Il-pubblikazzjoni speċjali Inter di Opus li jiddedikata l-istorja, il-wirt u l-kisbiet ta' Inter Milan tnediet f'pajjiżna l-ġimgħa filgħodu fil-preżenza wkoll tal-plejer leġġendarju u ex-captain Giuseppe Baresi. Il-pubblikazzjoni hi riżultat ta' proġett ambizzjuż li jċċelebra wieħed mill-akbar klabs tal-futbol fid-dinja. Il-proġett qed jitmexxa minn Opus Malta, il-kumpanija lokali mmexxija minn missieru Iben li fl-aħħar snin kisbu reputazzjoni internazzjonali permezz ta' edizzjonijiet u ta' kollezzjoni li jiddokumentaw personalitajiet, organizzazzjonijiet u avvenimenti ta' importanza storika u kulturali. Inter di Opus jagħti ħarsa esklusiva lejn il-vjaġġ tal-klabb Taljan tul il-118 sena l-eżistenza tiegħu. Il-pubblikazzjoni tinkludi materjal arkivjat li qatt ma ġie pubblikat qabel, ritratti rari, stejjer dwar plejers leġġendarji u tifkiriet tal-aktar momenti memorabbli li sawru l-identità tan-nera azzurri. Il-kollezzjoni tinkludi 3 edizzjonijiet, il-118 Marquee, il-Classic u l-Midi. L-edizzjonijiet Marquee u Classic huma ppreżentati fuq skala innovattiva, waqt li kull volum jiżen 32 kg fi aktar minn 800 paġna. L-edizzjoni Marquee imżewqa bl-arma tal-Inter FC magħmula minn fidda u miksija b'deb ta' 24 karat fuq 10. Din il-pubblikazzjoni tasal wara staġun memorabbli li matulu Inter rebħu l-kampjonat tas-Serje A kif ukoll il-Koppa Italja. Il-leġenda tal-Inter Giuseppe Baresi lab aktar minn 500 partita mal klabb Taljan u rebaħ diversi onuri fi-karriera tiegħu f'aħħar pubblikazzjoni qal jinsab ħerqan biex jiltaqa' mal-partitarji Maltin. Quando il momento del mio esordio, della mia prima apparizione nell'Inter, quindi poi negli anni ci sarebbero tanti episodi e tanti fattori da ricordare, però sono troppi. Comunque i colori rimangono e rimarranno sempre. È una scelta seria, una scelta che ha portato a casa tante vittorie in campo e fuori e quindi sarà sempre nel mio cuore. Ormai è una mia famiglia, diciamo. Inter di Opus għandha wkoll l-appoġġ ta' diversi protagonisti ewlenin ta' klabb, bħal Captain Lautaro Martinez, Nicolo Barella, Federico Di Marco u oħrajn li llum jirrappreżentaw l-klabb, inkluż fil-kompetizzjonijiet ewlenin Ewropej. Tkellimna wkoll ma' Tony u ibnu Mejla, il-moħħ wara l-pubblikazzjoni dwar kif waslu għall-proġett. Tajjeb, huwa proġett li ilu għaddej sena u nofs. Ovvjament aħna nżommu mal-Inter, ġifieri Dadi ilu snin iktar minni jena mitfulija tiegħi dejjem insegwi l-Inter, ġifieri dan kien proġett li dejjem ħlomna bih kif sirna nafu id-ditta Opus tagħmel. Mill-ewwel ovvjament aċċettajna li nagħmlu proġett magħhom biex niċċelebraw l-istorja tal-Inter tal-aħħar 118 sena. Meta Karla avviċinani biex nagħmel negozju miegħu, il-kundizzjoni tiegħi kienet iva nagħmel, però qabel ma nagħmlu l-Inter Opus ma nagħmilx negozju. U ovvjament minn hemm bdiet relazzjoni tajba miegħu, ħdimna tajjeb ħafna fuq l-Inter Opus u that will lead to other work miegħu wkoll. Element importanti tal-proġett u l-impenn fil-qasam soċjali. L-ewwel koppja tal-Marquee Edition stinġabar firem ta' personalitajiet sportivi u pubbliċi qabel ma tiġi rkantata biex il-flus imorru għall-laqdiet tal-karità.